Tkompli tikber il-flotta tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili bl-inawgurati żewġ vetturi industrijali ta' tifi tan-nar, vettura tal-għamla Użar u żewġ vetturi oħra mamra b'apparat ta' salvataġġ. F'kumment ma' One News, id-Direttur tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili Emanuel Bsajla spjega kif il-vetturi ta' tifi tan-nar tal-għamla LNG se riservu għal żewġ anijiet prinċipali. Dawn kif qed narajna u qed naraw jistgħu jipproduċu ilma, foam u dry powder, jistgħu jimxu u jipproduċu l-ilma u l-foam, huma importanti għall-infrastruttura tal-power station speċjalment u wkoll jekk konna nirien f'qasam industrijali li jirrikjedi volum kbir ta' ilma. Is-Sur Bsajla spjega kif dawn il-vetturi huma mamra bl-aħħar teknoloġija u nies fih dan id-dipartiment diġà ingħataw it-taħriġ neċessarju sabiex bekk il-vetturi jitħaddmu bl-aktar mod effiċjenti. Kif jitħaddmu hemm il-makkinarju tagħhom illum il-ġurnata bil-joysticks, ġifieri l-iktar taħriġ kien kif jiġi operat il-makkinarju li hemm inkluż mal-vetturi. Il-Ministru Farrugia tkellem ukoll dwar il-fire station ġdida li ser tkun qed tinbena f'Santa Venera. Tajb ukoll insemmu il-fire station li ħatkun qed tinbena ġdida ġewwa Santa Venera li ħatkun seismic proof li tilqa' kull diżastru naturali, mod speċjali jekk ikun hemm xi terremot fejn inti trid bini sod li mhux li jaqa' fuq l-inġenji. L-inġenji tridhom biex jagħtu l-għajnuna. Intant, żewġ uffiċjali telgħu l-Ingilterra biex jaraw li ma trakkiet u Bowsers l-aħjar li jinġibu Malta u li jkunu tajbin għal ħtiġijiet tal-protezzjoni ċivili.